Il-finali tal-kampjonat St. James Hospital tan-nisa ntlabet bejn it-timijiet ta' Hyberians u Luxol. Partita li ntlabet quddiem attendenza ferm numeruża. Il-Hibs kienu elbu l-tim tal-Starlights fis-semifinali bl-iskor ta' 89-45 fil-waqt li Luxol kienu elbu l-tim ta' Depiro bl-iskor ta' 73-38. Dawn iż-żewġ timijiet iltaqgħu darbtejn fil-kampjonat brebħa favur kull tim. Kienu t-tim ta' Luxol li bdew din il-finali bil-punti ta' Kristina Sollami biex marru 11 bit-tnejn minn fuq. Għat-tim tal-Hibs imbagħad kien hemm ir-risposta mill-plejer Ħana Altumi biex resqithom sa basket il-bot. Luxol irrispondew bil-punti ta' Nikola Jus u tri-pointer tal-plejer Osejan Visser biex reġgħu marru 7 minn fuq u temmew l-ewwel taqsima 17-14 fuq quddiem. Fil-ftuħ tat-tieni perjodu però kienu t-tim ta' Raħal il-ġdid immexxija mill-coach Winnie Buħaġar li ddominaw. Huma kellhom ran ta' 15 b'xejn diversi punti tal-plejer Iona Jus li mkien ma' tri-pointer tal-plejer Kim Porta Nir Mifsud. Luxol irrispondew bil-punti ta' Nikola Jus u tal-plejer Visser però fl-interval Hibs kienu 31-22 minn fuq. Fit-tielet taqsima reġgħu kienu t-tim ta' Raħal il-ġdid li bdew bran ta' 8-2 bil-punti kollha jaslu minn Iona Jus. Luxol kellhom tri-pointer ieħor ta' Visser però t-tim tal-Hibs komplew jinqataw mill-avversarji bran sabiħa ta' 15 b'xejn biex temmew it-taqsima 56-29 fuq quddiem. Fl-aħħar perjodu mbagħad Luxol tħabtu biex jerġgħu naqsu d-distak. U ma reġa' kellhom aktar punti minn Iona Jus li mkien ma' kajak għallejja. Għat-tim ta' Raħal il-ġdid però kien hemm il-punti kontinwi minn naħa ta' Jasmine Valletta u Kristi Karwana biex huma reġgħu kabru vantaġġ sabiħ. Naraw issa kif spiċċa din il-finali. Dal-waqt jibdew jiċċelebraw proprju r-rep ta' dan il-kampjonat. Karwana bil-ballun mill-ġemp ma tagħmilx il-ballun il-plejer Abela. Issa hija Visser għat-tim tal-Luxol itajrula l-ballun però il-possess għadu fidejn it-tim tal-Luxol fl-aħħar 20 sekonda ta' dina il-partita. Vella, titlef il-ballun meta toħodula l-propju l-plejer Aġus. Il-ballun Sollami illi jaħarbela minn idea u mat-tim tal-Hibs fl-aħħar 13 sekonda illi jibdew il-ballun permess ta' Jasmine Valletta, anzi hija il-plejer Nicole Vella. Il-ballun barra għal darbohra. Il-Hibs jibqaw jattakkaw fl-aħħar sekondi ta' din l-partita. Hija Jasmine Valletta se tibda l-lob mill-landline. Difiż minn naħa tat-tim tal-Luxol. Imma joħduh il-Luxol. Hija Sollami. Taħrab bil-ballun. Tibqa' sejra. Tipprova tagħmel l-aħħar ballun tiġi ffawljata propju fl-aħħar. Żewġ sekondi punt 9-9 mill-bażer ta' tmiem il-partita. U għalhekk għandha il-free shots favur it-tim tagħha. It-tim tal-Hibs qegħdin fuq it-73 punt dak huwa it-tim l-iskor rebbieħ bħalissa. Sollami s'issa għandha 9 punti wkoll 3-pointer. Jibqgħu 9 għalissa meta tfalli l-ewwel wieħed. Għandha t-tieni free shot. Kristina Sollami. Din id-darba tagħmlu taqgħa 12 punti, 45 għat-tim tal-Luxol. Il-Hibs bl-aħħar ballun hekk kif tispiċċa l-partita. Hibernians huma r-rebbieħa ta' taħt St. James Hospital. Taħt 19 sena ta' tfajliet meta fil-finali joħorġu rebbieħa fuq it-tim tal-Luxol bl-iskor ta' 73 għal 45. Għandna l-prezentazzjoni ta' tazza ta' taħt 19 sena segretarju ġenerali Joseph Muscat jippreżentali l-kapten Naomi Farrugia. It-tim tal-Hibs jiċċelebraw ir-rebħ tal-kampjonat ta' taħt 19 sena.